Il-Gwija Bizake, Ġorġjan ta' 32 sena ġie kundannat 4 snin ħabs wara l-instab ħati li seraq minn żewġ djar. Il-Ġorġjan seraq xi ġojjelli minn dar f'Ħalbalzan lura fl-2018 u jumejn qabel kien seraq xi apparat elettroniku kif ukoll xi ġojjelli oħrajn minn appartament f'San Pawl il-Baħar. Min investigazzjoni tal-Pulizija instab li kien hemm żewġ appartamenti li kienu mikrija lil grupp ta' nies Ġorġjani u minn rejd li sar mill-Pulizija instabu diversi oġġetti oħrajn misruqin. Franċiż ta' 24 sena nġib f'pajjiżna sabiex jaffaċċja l-ġustizzja wara l-instab fil-Finlandja. Dan hekk kif qed ikun akkużat li xtara id-deheb b'270,000 euro flus foloz. Il-prosekuzzjoni spjegat fil-qorti kif l-akkużat Brindo Jovanovic iltaqa' mal-vittma u hemmhekk laħqu qbil fuq id-deheb. Madankollu allegatament ir-raġel uża mazz flus veri biex jinganna lil bejjeħ u fl-envelop tefa' il-flus foloz. Fil-Finlandja fejn instab l-akkużat huwa kien qed ikun investigat fuq akkużi simili. Fil-waqt li l-akkużat wieġeb mhux ħati tal-akkużi miġjuba kontrih, il-qorti friżat l-assi tal-akkużat filwaqt li ċaħdet it-talba għal ħelsien mill-arrest. Omar Dialasi ta' 23 sena nżamm arrestat war li allegatament għeddet lill-eks sieħba tiegħu lil familta permezz ta' messaġġi li għamli la bomba. Teddida li waslet sabiex ikun hemm bżonn l-assistenza tal-Bomb Disposal Unit tal-Forzi Armati u t-triq ingħalqet għal xi ħin. Huwa kien akkużat ukoll li kiser il-kondizzjonijiet imposti fuqu mill-qorti dwar il-ħelsien mill-arrest brabta ma' każ separat. Joseph Gallia ta' 30 sena u Emanuel De Gabriele ta' 31 sena tresqu l-qorti akkużati li serqu għodda l-instabet ġo karozza tal-amlakija Vela ribsit ta' kostruzzjoni f'Ħalqormi. De Gabriele li kien fuq il-libertà kundizzjonata fuq każ ieħor qal li ma kellux x'jaqsam xejn fil-każ. Wara li Gallia beda jargumenta mad-difiża din ukoll talbet il-ħelsien mill-arrest għalih. Dan tant li l-avukat stqar b'nofs ċajt li flok jagħmel is-sottomissjonijiet ser jaqbad santa u jgħid talba. Dan fil-waqt li nnota iżda li l-akkużat ikkollabora mal-pulizija. Il-qorti ċaħdet it-talbiet tal-ħelsien mill-arrest taż-żewġ akkużati. Il-qorti kriminali illiberat lil Ivan Farrugia ta' 48 sena minn akkużi ta' frodi u miżappropriazzjoni. Dan wara li huwa kien akkużat li froda koppja it-total ta' 70,000 euro li huwa rċieva bħala amministratur ta' kumpanija rumena. Il-maġistrat stqarret li l-akkużat ma kellux intenzjoni li jifroda lil koppja u li ma kkonvertix il-flus fi profitt talih jew persuni oħra.